Daq 36 sena ilu l-Partit Nazzjonalista sejjaħ għal forza ewlenija favur id-demokrazija. Illum, il-Partit Nazzjonalista qed issejjaħ il-poplu Malti Wawċi għal forza ewlenija favur il-ħajja. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kien qed jindirizza attività politika li saret quddiem il-Gażin tal-Kudja fl-anniversarju tas-36 sena minn dunqat Raymond Caruana. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif gvern laburista inganna lin-nies hekk kif wara li qal li mhux se jkun qed idaħħal l-abort f'pajjiżna issa qed jagħmel dan minn wara dar kulħadd. Iżda l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jaħdem favur il-ġid tat-trabi fil-ġuf, l-ommijiet, it-tobba u l-ħajja hekk kif hu favur il-ħajja mill-konċepiment sal-mewt. Dan hu il-mument li fih qed terġa' tinkiteb l-istorja. Dan hu l-mument li fih kull wieħed u waħda minna irridu inqumu, irridu nollu leħilna, irridu ma nibżawx, irridu nkunu b'saħħitna favur il-ħajja. Biex meta tinkiteb l-istorja, aħna il-Partit Nazzjonalista għal darb'oħra inkunu fuq in-naħa it-tajba tal-istorja. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li Roberta Bela qed jiddikjara li ma jridx jiddiskuti u jisma' lill-esperti fil-qasam iżda l-Partit Nazzjonalista qed isejjaħ għal diskussjoni matura. Il-Partit Nazzjonalista lest li jilleġisla, lest li jiddiskuti kif tingħata iktar protezzjoni lill-omm li tkun f'periklu li tmut. Irridu nagħtu protezzjoni lit-tarbija fil-ġuf. Irridu nagħtu protezzjoni lill-professjonisti, lit-tobba, lill-mediċi li tant għandna fiduċja fihom. Imma dan ma jsirx billi jiddaħħal l-abort. Huwa ddikjara li quddiem l-isfidi l-Partit Nazzjonalista mhux se jikrolla iżda se jqum b'aktar determinazzjoni mod speċjali quddiem it-theddida l-ħajja. Aħna nemmnu f'soċjetà fejn il-bniedem verament jitpoġġa l-ewwel, jitpoġġa fiċ-ċentru. Hekk konna 36 sena ilu u hekk għadna nemmnu illum. U nwedu lill-poplu Malti illi hekk ser nibqgħu nemmnu. Kristin Mamo għal Net News.